Fost il-kittieba tat-teatru ta' wara l-indipendenza, ma nistawx ma nsemmux lil Alfred Buttigieg li tana bosta drammi, minn dawk storiċi sa oħrajn ta' natura aktar kontemporanja. Buttigieg laqa l-istedina tagħna sabiex jaqsam magħna xi ħsibijiet dwar il-kitba għall-palk. Oriġinarjament bdejt fi żmien antikun kienet 1980. Tlet kitbiet osra, La Loġik, il-Oħaddaw u Bastop li kienu tellaw mill-ICU Theater, dak kienu l-ewwel xogħlijiet tiegħi. Mbagħad ġew pubblikati wara. Mbagħad kelli r-rewwixta ta' Assisi fl-1985, għamilt sentejn naħdem fuqha u wara r-rewwixta kelli wara assenza ta' kważi 20 sena li kull ma għamilt isu xi drammi għat-tfal, kont għamilt ippermetti li nitla u dik kienet fl-2008. U kienet dik id-dilemma jekk tarbija tafla ħadd titwielet jew twildet bi problemi kbar. Għandek tħallija tgħix, tagħmel intervent biex tipprova ssalva ħajjitha, jew tħallija tieħu il-kors tagħha. U dik kienet interessanti, il-setup tagħha kif għamilta kienet għandek l-ewwel għat u t-tieni għatt jibda l-istess. Imma mbagħad jew meta jitteġġiedu li jħalluha li jagħmlu intervent, jew meta jitteġġiedu li jħalluha tieħu l-kors tagħha, u mbagħad tinbidel ix-xogħol. Wara dik tellajt dwar menopawzi minorenni u muturi high speed u kienet titratta żmien menopawzali ħanejdu hekk. Kienet daqsxejn umoristika wkoll, imma mhux biss. Warajja 4 snin wara xi rabbat kull 4 snin titla' play, 3 snin niktibha u sena sakemm titla'. Warajja kelli mela u xi manikomju li dak iż-żmien ommi kienet caring recovering u kont immur nara unsertat f'kamra b'4 anzjani vera b'karattru tal-ġen u kont meta mur hemmhekk nieħu noti nismagħhom jitkellmu hekk u bbażajta fuq hekk hija play ukoll hija play tad-dieqa ħanejdu hekk mhux imma għandha l-umorizmu tagħha wkoll. U l-aħħar dram li tellajt l-interrogazzjoni li tellajtu fl-2020 titratta fuq żewġ maħbubin nisa li jirreċtaw ġrajja jew inċident jew qtil li sar ftit qabel u waħda minnhom kienet involuta fiha. Edha magħmula b'mod ta' roleplay, ishom qed jieħdu ir-rol ta' xi ħadd ieħor u dik saret f'dar privata, kellha produzzjoni ta' Teatru Malta u saret villa privata il-Gargur u ittellat ġos-salott ta' din id-dar. Kien esperiment interessanti ħafna. Jiena x-xogħlijiet tiegħi kollha tradotti, jiġifieri 4 minnhom qegħdin f'Ġabra, Collected Works. Naturalment tagħmilhom biex tgħid isma' jekk hawn barrani li tista' tilħu, għandek ċans tilħu. Imma naturalment importanti biex inti ir-realtà Maltija jirnexxielek toħroġha tajjeb, il-lingwaġġ irid ikun bil-Malti. U anke ċertu idjomi mhumiex translatable, jiġifieri importanti ħafna biex ikollok xogħol awtentiku u reazzjoni awtentika mill-udjenza, ix-xogħol irid ikun bil-Malti.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.